Adrian Delia u n-nies tiegħu ħolqu divizjoni kbira fil-Partit Nazzjonalista li r-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kien inevitabli. Hekk iddikjara Jeremy Gingell, Tesserat fil-Partit Nazzjonalista li ħallas it-tessera li ġimagħtejn qabel jittieħed il-vot fit-tmexxija ta' Adrian Delia ħass li għandu jikteb artiklu fuq it-Times of Malta. Gingell irrakkonta kif fl-2017 meta l-Partit Nazzjonalista tilef l-elezzjoni ġenerali il-molar kien baxx ħafna. Kien hemmhekk li daħal fix-xena Adrian Delia bi Gingell ikompli jirrakkonta kif kien iltaqa' ma' Delia u beda jgħinu fil-kampanja għat-tellieqa għall-kap. Kollox kien sejjer sew fil-kampanja sakemm il-blogger Daphne Caruana Galizja ħarġet allegazzjonijiet serji dwar Delia li daħħal flus f'kont bankarju f'Jersey ġejjin mill-prostituzzjoni. Jeremy Gingell qal li kien ilu jsegwi x-xogħol investigattiv ta' Caruana Galizja u taqbel jew ma taqbilx magħha ma tista' qatt tattakka għax huwa aġir antidemokratiku. Kien wara li Adrian Delia sejjaħ lil Caruana Galizja bħala biċċa blogger li beda jiġi dubju dwar Adrian Delia u l-aġir tiegħu ma kienet juri xejn li jrid New Way għall-Partit Nazzjonalista. Gingell kompli rrakkonta li biex l-affarijiet ikomplu jiggravaw ħarġet l-istorja li Adrian Delia ma jħallax sit-taxxa. Persuna li kienet jaspira li jkun kap tal-oppożizzjoni u jaspira li jsir Prim Ministru ma jistax ikollu qatt allegazzjonijiet hekk, iddikjara dan it-Tesserat Nazzjonalist. Kien hawnhekk illi realizzajt li Adrian Delia mhuwiex il-persuna ideali biex imexxi l-Partit Nazzjonalista u waqaft ngħinu fil-kampanja għall-kap, kompla jżid Jeremy Gingell. Kien hawnhekk illi it-Tesserat Nazzjonalist innota l-iżball li jagħmel Adrian Delia li l-ewwel iddeċieda li jwarrab lil kap preċedenti Simon Busuttil. Dan kollu juri li Adrian Delia u n-nies tiegħu ħolqu diviżjoni kbira fil-Partit Nazzjonalista u r-riżultat tal-elezzjonijiet tal-Parlament Ewropew kien inevitabli, akkużah Gingell. This is just the tip of the iceberg, iddikjara Gingell li kompla jżid li Adrian Delia għandu problema fil-persuna tiegħu. Il-valuri li qed jittrażmetti Adrian Delia qed joħolqu konflitt fil-Partit Nazzjonalista, kompla jżid Jeremy Gingell. Kompla jżid ukoll li r-riżultat elettorali juri biċ-ċari li Adrian Delia mhux postu bħala kap. Jeremy Gingell innota li Adrian Delia bagħat messaġġ ta' djufija meta ma rridx jitlob vot ta' fiduċja fit-tmexxija. Fl-aħħar huwa ħeġġeġ lill-kunsilliera biex jirrispettaw il-valuri vera tal-Partit Nazzjonalista u jġibu qudiemhom il-Partit Nazzjonalista meta jwieġbu għall-mistoqsija illi għandhom qudiemhom. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.